Il-poplu ludi jissejjaħ il-poplu tal-ktieb. Għaliex? Għaliex hu kull nhar ta' Sibt jiltaqa' fil-knisja tagħhom, aħna ngħidu s-sinagoga, biex hemmhekk jaqra b'imħabba kbira il-Bibja, imbagħad issir l-ispjegazzjoni tagħha, it-Targum. Il-poplu ludi għandu dak li aħna nsejħulu it-Testament il-Qadim. Li ma kotba huma wkoll aħna għandna l-istess kotba tagħhom tat-Testament il-Qadim. Biss aħna għamilna l-insara pass ieħor il quddiem li huwa dan il-pass li għandna sal-kotba tat-Testament il-Ġdid. Imma l-kotba tat-Testament il-Ġdid jitolbu qabilhom il-kotba tat-Testament il-Qadim. Flimkien allura dawn iż-żewġ taqsimiet, l-Antik Testament u l-Ġdid Testament, 45 u 27, jiffurmaw flimkien il-kotba mqazza, il-Bibja. Aħna ma ngħidux li għandna 72 ktieb, imma għandna ktieb wieħed. Għaliex? Għaliex l-awtur prinċipali huwa Alla, kien Alla li ċaqlaq, li jimbotta, li nebbaħ il-kittieba, l-awturi, aħna ngħidulhom ġeografi, biex dawn f'mument ta' ħajjithom jiktbu dak kollu u dak biss li Alla irrid minn għandhom. Huma il-bnedmin jissejħu kittieba sekondarji, ma dak li huwa importanti il-kittieb wieħed, il-kittieb primarju. Mela, il-Bibja tagħna, it-Testament il-Ġdid u t-Testament il-Qadim mibni u jippresupponi it-Testament il-Qadim. Flimkien jiffurmaw ktieb wieħed, ma nistgħux nifirduhom, ma nistax ngħid ħanaqra t-Testament il-Qadim biss u jkun biżżejjed għalija. Mhux tajjeb, lanqas ma tista' tgħid ħanaqra t-Testament il-Ġdid biss. Mhux tajjeb għaliex it-Testament il-Ġdid qabel jitlob il-pedament, il-Testament il-Qadim. Nikkonkludi b'dak li jgħid l-għaref tal-Knisja Sant Wistin. Meta aħna nitolbu lil Alla, aħna nkunu qegħdin inkellmu lil Alla. Meta nitolbu lil Alla bil-Bibja f'idejna, huwa Alla li qiegħed ikellimna għax il-Bibja huma ittri ta' Alla mibgħutin lilna il-bnedmin.